Kien hemm ħafna miżuri li jindirizzaw aspetti li jolqtu s-setturi li huma mitluba li jagħmlu ċerti tibdiliet biex inaqsu l-emissjonijiet. Dan kien is-sentiment ewlieni tal-Professur Simon Borch brabta mal-Budget 2022 u l-miżuri ambjentali li jinkludi fiħdanu. L-Ambaxxatriċi Maltija għat-tibdil fil-klima sostniet li dawn il-miżuri fl-intir tagħhom huma intiżi biex ibidlu l-atteċċjament tal-poplu biex ikun iktar konxju tal-ambjent ta' madwaru. L-iktar forsi li naraw huwa l-inċentivi biex għal vetturi elettriċi, per eżempju, investimenti li qed isiru f'dan il-qasam, anki ideat li kien hemm biex anki nintroduċu sistemi ġodda, anki bħal green bonds, per eżempju, huma kollha miżuri li jolqtu l-iffinanzjar ta' din il-bidla imma fl-istess ħin il-bidla mis-setturi kollha. Il-professur fil-liġi ambjentali tkellmet ukoll dwar il-miżura ta' proġett ta' forestazzjoni fiż-żona tal-Inwadar li se jkun akbar mill-Buskett, dan b'investiment ta' 20 miljun euro fuq medda ta' 5 snin. Hija remarkat kif dan il-proġett fil-waqt li hu tajjeb għandu jsir b'mod sostenibbli fid-dawl tat-temperaturi sħan fil-Gżejjer Maltin. Għandhom funzjoni ovvjament li friskaw l-arja ta' madwarhom, li jiġġeneraw ambjent sabiħ fejn aħna nistgħu wkoll nirrelassaw. Ukoll pereżempju jgħinu għal veġetazzjoni tagħna, naturali tagħna, pereżempju jorbtu il-ħamrija ma jkollikx dik li s-soil erosion meta tagħmel ix-xita peress li jkollok is-siġar għandek iktar ċans illi issalva l-ħamrija. Ġifieri għandhom benefiċċji all around. Bla dubju li proġetti bħal dawn huma ta' ġid imprezzabbli. Dwar l-inċentivi u għot favur xiri ta' vetturi elettriċi jew plug-in hybrid, il-Professur Borch ikkonkludiet li dawn huma ntiżi li jimmotivaw il-Maltin Lawċin jibdlu l-karozza tagħhom favur waħda aktar ħabiba tal-ambjent. Minkejja li kollox jindika li tul iż-żmien il-Maltin ikollhom rabta b'saħħitha mal-karozzi u anki id-ditta tagħha. Importanti ħafna nkomplu nsostnu dawn l-inċentivi b'kampanja edukattiva min jifhem li konna anki dialogu ma' nies mas-settur tat trasport li fil-fatt diġà qegħdin nagħmluh anki mal-importaturi tal-karozzi, eċetera, eċetera, biex ikonna mhux biss l-inċentiva imma wkoll il-framework li hemm bżonn biex issostni l-inċentiva.